Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ħarab mill-lider quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li kompla jiddiskuti l-espropriazzjoni tal-art fil-Fekruna. Dan hekk kif l-4 wara nofsinhar ma tfaċċax biex jidher quddiem dan il-Kumitat kif kellu jagħmel minkejja li Jason Azzopardi ma kienx skużat biex ma jattendix għal-laqgħa sabħajt ta' kien miċ-ċermen tal-Kumitat, id-deputat Beppe Fenekadami. Il-membri tal-gvern f'dan il-kumitat qalu lil Fenekadami li minn tal-inqas kien fadal 10 minuti biex Azzopardi jersaq quddiem il-kumitat u jixed. Fenekadami qal li se jfittxu fil-bini iżda mbagħad donnu sar minn kollox biex jintilef il-ħin u Azzopardi baqa' ma wasalx. Is-seduta tal-4 wara nofsinhar reġgħet semet li xut Rejvella li kien proprjetarju tal-art fil-Fekruna u li għamel deal il-gvern mar ħażin minnu. Ix-xhieda ta' Vella kienet ikkaratterizzata minn aġir aggressiv u f'ħafna ħin beda jgħid li ma jiftakarx. Reġa' intervjena wkoll l-avukat tiegħu li qal li jista' jinkrimina ruħu jekk iwieġeb għal xi mistoqsijiet fejn minnhom Vella qal ukoll li ma jimpurtax x'jgħid l-Awditur Ġenerali. Naqblu li ma dak kollu li qed tgħid int l-Awditur Ġenerali ma qabilx? Ma interessanix għall-awditurjien. Ma interessanix. Ma lilna jinteressa. Ma dak affarijiet. Mela, naqblu wkoll illi l-Awditur Ġenerali. M'għandux awtorità l-awditur ġifieri, ma jinteressakx minnu qed tgħid. Dak int qed Qed tgħidu inti Dak taħt int ġurament. qed Qed tgħid ma jinteressakx mill-awditur. Ma npoġġux. Qed nitlob protezzjoni tiegħek, Sur President, hu paċenzja, jien meċċa il-kliem. Fenekadami saħansitra kważi qabel ma Vella u qal li tista' ma taqbilx mal-awditur. Kulħadd għandu rispett. No, tista' ma taqbilx mal-awditur. Kella, mela, is-sinjur naħseb it-trust. Il-trust THRUST. Tiegħu hija li ma jaqbilx mal-konklużjoni tal-awditur. Naħseb kulħadd għandu rispett jaqbilx mal-awditur. U jsiru żball. Id-deputat Beppe Fenekadami li għandu l-irwol li jmexxi l-Kumitat b'imparzjalità infex f'dadija kontra l-Gvern. Fix-xhieda tiegħu Rejvella kkonferma wkoll li l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi ġieli mar id-dar tiegħu għall-ikel.